Il-Maltin jgħixu 90% ta' ħajjithom f'saħħithom, l-ogħla rata reġistrata fl-Ewropa. Dan skont rapport Ewropew li analizza s-sistemi tas-saħħa tal-pajjiżi kollha fl-Ewropa, imħejjem il-European Observatory, istituzzjoni indipendenti Ewropea li taħdem taħt l-awspiċi tal-Għaqda Dinja tas-Saħħa. L-aħħar rapport ta' dan it-tip kien sar fl-2014 u kien qal li fil-qasam tas-saħħa f'pajjiżna jeżistu diversi sfidi. B'differenza, rapport ta' din is-sena ppreżentat lill-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn innota diversi kisbiet u progressi li sar fis-settur fl-aħħar snin. Għalidna naturalment tikompli jimlina b'kuraġġ u juri wkoll kif qed iżidu n-numru ta' nurses, qed inżidu anke n-numru ta' tobba u kif ukoll qed inżidu n-numru ta' sodot li huma available għall-pazjenti tagħna. Lilin mill-investiment fir-riżors umani, il-Health System in Transition Report innota żieda fin-numru ta' persuni li rreġistraw għal MyHealth fejn minn ftit aktar minn 1600 f'Settembru tal-2015 in-numru tela l 13,090 f'Lulju tal-2016. Fil-waqt li fisser dan ir-rapport bħala siġil ta' approvazzjoni għas-sistema tas-saħħa Maltija, il-Ministru Fearn innota wkoll diversi sfidi li jeżistu fis-settur bħal obeżità, id-dimensja u popolazzjoni dejjem tixjieħ. Ir-rapport juri kif il-Gvern qiegħed dejjem iżid in-nefqa fil-qasam tas-saħħa imma wkoll qiegħed ikun iżid effiċjenti. Anke permess li qiegħed ikollu ftehim ma' partners privati, speċjalment fejn jidħol il-flus għall-kapital għal proġetti kbar bħal huma sptarijiet, u allura l-outcome huwa li mhux biss għandna sistema tas-saħħa li qed tagħti l-iżjed popolazzjoni b'saħħitha fl-Ewropa, imma għall-futur ukoll dan ħajbqa' sostenibbli.